Martin Xikluna kellu karriera ta' 20 sena fl-armata Angliża wara li studja fost l fl-Akademja Militari ta' St. Hurst. Ħadem ukoll 20 sena fih il-Ministeru ta' Diviża Angliża f'Londra taħt tlet Prim Ministri differenti. Wara li rtira u ġilura f'Malta wa serva bħala konsulent tal-Prim Ministri Alfred Santu Edi Kadami fil-qasam tas-Sigurtà u d-Diviża u bħala konsulent tal-Gvern prezenti fil-qasam tal-immigrazzjoni illegali. Xikluna huwa wkoll Chairman tat-Today Public Policy Institute u Viċi president ta' din l-art helwa. F'artiklu fil-Gazzetta The Malta Independent on Sunday, Martin Xikluna jitkellem dwar il-Partit Nazzjonalista u l-Partit Laburista u dwar il-kampanja elettorali. Jajt li wara dawn is-snin kollha fil-poter il-Partit Nazzjonalista sar partit arroganti u ħa ta' deċiżjonijiet pa' żieda fil-konti ta' dawlu l-ilma u ta' 500 euro lil kabinet li komplew innaqru il fiduċa tal-poplu fih. Isemmi l-iskandlu tal tal-commissions fix-xiri ta' żejt mill u jgħid li dan l iskandu dwar il-kompetenza u l-kontabilità tal-Gvern u dwar l-integrità ta' bosta nies fil-Gvern u barra minnu. Martin ċikluna jisħaq li ħatma ma jista' jiċċatt li dan l-iskandlu ta' għajnejn il-Gvern. U jizzit li ministri partikolari fallew fid dover taħħom li ħarsu l-interessi tal-pajis, f'qasam daqsek vitali ta' tmexija bħal tal enerġija Jiktepu koll li mux tajja pal-demokrazija li partit politiku jibqa fil-poter għal-zmin daqsek twil, waqt li jisħak li minnkeja retorika tal-ħarġimat u minnkeja li prova juza li sajmen il-partit nazjonalista ma jistax bil-fat li sar partita jien li għandu bżon li jimur fl-oppozizjoni. Dwar il-Partit Laburista Martin xikluna jikteb li Joseph Muscat meċa kampanja elettorali tajba ħafna, u għat li ressaq proposti ħafna aktar immaġinattivi minn tal-Partit Nazjonalista, u li jistaw ikunu vdati ħafna aktar. Fl-istessin il-politika li jtimeċi Joseph Muscat hija ħafna aktar inklusiva. Pajjiżna għandu bżon t li ġif fitmima il-firda li taqsam l-Maltinu l lawċin minn nofs u din it tmexxija jistaj il-Partit Laburista immeċi minn Joseph Muscat, l-artiklu Martin